għamlu l-imħatra, għax per-verità l-imħatra għamlu ilek. Vera. Għax ħanamel? ħan taqqa pilsini. Ma ta' mis-sens, Għax kun taf li ħatamen għadik. Kif għax ħanamel True imħatra story. niflaħalija. Imħatra tkun xaħġa illi inti taħseb li dak li jkun mux ħajamela, allura ta' miljelu bil-ħsieb li tirbaħlu xaħġa, jew l-flus, jew kastik, eccetera, eccetera. U darba jiena kienu għamlu l-imħatra għalu li u li ma tikolx borma għaġin f'xi 6 u nofs ta' filgħodu u titlattela tal-la ommu. Oh, Ejna ta' fin. Ma namilix. U telqet, għax inti jekk, taf kif tajlu? telqet. Ġviri ħan għamluwa. Pero jiena U t-sfida, jiena nħossni naqra fortunat. Ma konniex ftemna meta se nagħmluha. Kella tiġi. Kellna nistennew li dal minn ħajamel li l-ġin ikun qiegħed bloff jew ma nafx. U ġiet il-ġurnata partikolari. Kienet il-ħamis, niftakar il-ġurnata, biżżejjed niftakar bħallum kien. U little did I know illi lejliet kien hemm l-MTV. U jiena ħriġt mort l-MTV u xrobt naqra mhux ħażin. Mux hekk. Allura, ġietni tajba. Għarix jena kif dak fil-ħodu ġib dil-borma spaghetti kolla kappulijat u salsa bnina u daja fisajjar minna unek insanu. Bad da tan il-borma u għana konet namlu b'kollegamenti ma' radio, di vera, di verità pura. Bad il-borma ntfajt fuq ċangun fin-naħat isfel tat-tella tal-lawammu, għabdik il-naħat ġid nizla naħseb, u bdejt niekolu u kilt borma. Naħseb kien hemm pakkett sħiħaġin. Kilta kollha u bat is-samaw dida xejn tajjeb, il-ġifieri suppost kelli nsib diffikultà biex nitlattela x'in kun għadni kemm nikol borma ġin. Issa da kienet iċ-chicken kellu jitla wara jiffilmjani biss. U kien ħajmutu qata nifsu. U jena tlajt isni xejn mhux tal-li hekk, tal-li press li kelli hangover boss kif jgħidu, dak il-laġin ġabni esħelti as a, I don't know. Bat minn fejġi dik butterfly. Jena gangara għesti ġebel għandek, ejja. Tajjeb. U għalilek, Għatti għaw. Għalilek.